Ministru, jiena kif dejjem għadt. Soluzzjoni nagħmel ħilti biex insiba, li nista' nagħmlu. Però trid tkun soluzzjoni tajba, mhux soluzzjoni ta' parsi. Trid tkun soluzzjoni li l-pajjiż ittieħ daw it-tlet affarijiet. L-ewwel, kjarezza li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin. U li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin mhux nhar il-ħamis ta'. Li nkunu ċari u nafu fejn qegħdin sal-aħħar ta' din leġislatura. Hekk is-soluzzjonijiet insibuhom ħankunu ċari daqs il-kristall. Jien lest u nieqpa nagħmel kull ma nista' biex insib triq il-qudiem, imma mhux biex insolvi id-diffikultà sa nhar il-ħamis. Għax dik ma tkun solvit li xejn, u ħbib tiegħi intom tapprezzaw tifmu il-kol kemm aħna ma nerfawx ir-responsabilità għall-ġimgħa, għax fidejna hekk għandna l-futur tat-tfal tagħna, l-futur tal-ħaddiema tagħna, l-futur tal-fabbriki, l-investiment, it-turiżmu, mhix kwistjoni ta' minn ġimgħa l-ġimgħa, trid tippjana fit-tul u trid tkun taf li l-affarijiet huma ċari għal perjodu ta' żmien. It-tieni, soluzzjonijiet jinstabu, imma m'hemmx kundizzjonijiet marbuta magħhom, ħankun ċar daqs il-kristall. Jekk xi ħadd jiġi jfittex xi soluzzjoni marbuta b'xi kundizzjoni, it-tweġiba tiegħi hija jien ma nagħmilx u ma naċċettax kundizzjonijiet illi jżommu lil pajjiżna milli jimxu l qudiem. Ħankun ċar daqs il-kristall. It-tielet. Kull soluzzjoni jew triq li tiġi infassla trid tkun waħda li tippermetti lil gvern iħaddem u jwettaq l-aġenda kollha tiegħu li hija ppjanata skont programm elettorali li l-poplu Malti afdana bih. Ħankunu ċari. Dan huwa l-kej li nhar il-ħadd li għadda ntrabad bih il-Prim Ministru Lawrence Gonzi għal vot ta' sfiduċja fil-gvern immexxi minnu. One News tkellem ma' numru ta' opinjonisti dwar din id-dikjarazzjoni u dwar is-sinifikat tagħha wara l-Prim Ministru tilef il-maġġoranza fil-Parlament. Lino Spiteri qal li Lawrence Gonzi qed jaħrab mir-realtà meta din hija waħda ċara, dik li l-Prim Ministru ma ġabx il-maġġoranza. Imma ir-realtà politika, u dik hija l-essenzjali, ir-realtà politika u r-realtà morali tibqa' li l-Prim Ministru ma ġabx l-appoġġ tal-membri parlamentari kollha tiegħu mela ġie sitwazzjoni fejn m'għandux maġġoranza fil-Kamra. Issa x'jagħmel minn issa hemm jiddependi minnu. Godfrey Grima qal li l-gvern għandu jagħmel bħalma jagħmlu gvernijiet oħra f'pajjiżi fl-Ewropa, jiġifieri imur għall-elezzjoni. Il-pass li jmiss għandu jkun li l-poplu jiddeċiedi il-min irid fil-gvern. Li għandu jiġri li kemm jista' jkun malajr il-pajjiż imur għall-elezzjoni, ma jistax jibqgħu bi gvern iċappab jagħtu l-krozzi li tiġi salvat kull darba mill-speaker, mill-vot tal-speaker. Fl-opinjoni tiegħi dan li ġara llum joħloq ferm iktar inċertezzi milli solva. U il-pass li jmiss għandu jkun kemm jista' jkun il-poplu jiddeċiedi lil min irid fil-gvern. L-editur maniġerjali Xavier Balzan qal li jidher ċar li hemm kwistjoni ta' instabilità li trid tiġi indirizzata. Ma jidher ċar li l-kriżi tibqa' magħna, jidher ċar li l-azzjonijiet ta' Franco Dobono għalkemm inbidlu matul dawn l-aħħar jiem se jibqgħu iżommu l-gvern f'sitwazzjoni ta' instabilità, m'għandux maġġoranza u ma jistax il-Prim Ministru jkompli jgħidu maġġoranza. Manuel Mikallef tkellem ukoll ma' One News u qal li l-instabilità għadha hemm u jekk Lawrence Gonzi verament għandu għal qalbu l-ġid tal-pajjiż irid jindirizza din il-problema. Jiena naħseb illi ultimament jekk wieħed verament għandu l-interess tal-pajjiż qabel ta' kull interess ieħor, naħseb illi dak li mhux se jiġri fi żmien 3 xhur oħra għaliex il-Prim Ministru ma marx biex isejjaħ elezzjoni ġenerali, però żgur illi minn issa lem se nibdew nistennew il-mument li jasal biex tinqata darba l dejjem dil-pożizzjoni li nsabu fiha. Opinjoni li taqbel ma' dawk ta' qabel kienet dik ta' Alfred Mifsud. Naħseb il-Prim Ministru inevitabilment
Fil-kalma kollha jrid ħares madwaru jara x'inhu huma l-interessi tal-pajjiż u allura jieħu l-aħjar deċiżjoni fl-interess tal-pajjiż li jidher li tibqa' illi ġara darba l-maġġoranza fil-Parlament ma jidhirx li għad hemmhekk il-poplu jrid jerġa' jesprimi l-opinjoni tiegħu. U jagħmel hekk kemm jista' jkun malajr biex l-instabilità ma tkarkarx. Is-soċjologu Andrew Azzoppardi qal li ninsabu f'sitwazzjoni fejn pajjiżna għandu gvern muġuħ u wieħed irid jara jekk hux se jirnexxielu jfieq. Però minnaħa l-oħra huwa fatt li huwa gvern illi għandu huwa miġuħ u wieħed irid jara kif se jirnexxielu jfieq jew kellha se jġebbed fit iż-żmien sakemm naturalment ikun f'pożizzjoni aħjar li jippreżenta ruħu għall-elezzjoni. Ġifieri jiena narah isu vapur illi għandu il-magna taħdem imma jgħat arbulat ftit fuq naħa u biċlik jgħat imexxi. Istak il-passiġġieri mhix kuntenti b'dak jew le, hija storja oħra. L-ex-president tal-Partit Nazzjonalista Frank Portelli qal li jekk is-sitwazzjoni ma tinbidilx trid tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Anke minn tal-gvern irid jara il-Prim Ministru jistax jarġa' jirbaħ il-fiduċja tal-maġġoranza tal-Kamra. Jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi, sooner issir l-elezzjoni